Id-Dominikan huwa membru tal-Ordni tal-Predikaturi. L-Ordni mwaqqaf minn San Dominku biex permezz tal-predikazzjoni iwassal għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Id-Dominikan huwa reliġjuż marbut bil-Kunsilli Evanġeliċi, is-safa, l-ubbidjenza u l-faqar li huwa jgħixhom ukoll fi ħdan komunità. Għal dan il-għan hemm l-għodda importanti ħafna fil-ħajja tagħna li huma l-ħajja komunitarja, l-osservanza regolari, it-talb u l-istudju. L-istudju li iwassal biex narfu dejjem aħjar il-verità, il-fidi tagħna u li aħna nkunu nistgħu inwassluha lill-oħrajn. Ftit snin wara il-Konċilju Vatikan it-tieni, fil-Knisja kienu saru diversi żviluppi u rinnovamenti li huma effett ta' dan il-Konċilju kbir li kien beda 51 sen ilu. Però f'dan iż-żmien imbagħad ħarġet l-idea ta' familja Dominikana. U għalhekk il-familja Dominikana kif insibu anki fil-Kostituzzjonijiet tagħna hija komposta fil-fatt mill-reliġjużi irġiel klerikali u fratelli kooperaturi, mis-sorijiet tal-klawsura, imbagħad minn sorijiet oħrajn ta' kongregazzjonijiet diversi, kollha b'kariżma Dominikana, membri ta' istituti sekolari, saċerdoti, dioċesani normalment u wkoll il-lajċi li llum nsejħulhom infatti lajċi Dominikani. Waħda mill-iżjed elementi affaxxinanti li ssib fil-Bibja fl-Iskrittura mqazza hi li Alla għandu vuċi permezz tal-patriarki, il-profeti, l-orrief. Alla kien kapaċi jwassal il-messaġġ tiegħu ta' mħabba lill-bniedem permezz ta' poplu li mbagħad għaraf ukoll iwieġeb permezz tal-kult u liturġija u esprima l-qima tiegħu lejn Alla. Waħda mill-iżjed kwalitajiet li ġibduni li San Dominku kien il-fatt li s-sigriet tal-karizma tiegħu kienet li tintegra dawn l-elementi kollha permezz ta' bilanċ delikat ma' fundamentali bejn il-ħajja kontemplattiva intellettwali u l-ħajja missjonarja apostolika. U San Dominku bħal profeta Ġeremija ħass dak in-nar ibaqbaq fadmu sabiex jingħata għall predikazzjoni u għall missjoni. Ma kien kapaċi jagħmilha għax propju ħassu viċin ħafna kemm ta' Alla kif ukoll tal-bniedem. U dik jidher li jien hija r-raġuni li għalija id-Dominikani għadhom rilevanti anki fi żmienna. L-istudju huwa parti essenzjali mill-ħajja Dominikana. Jekk niffokaw fuq l-ispiritwalità Dominikana, l-qofol taħja l-kontemplazzjoni, l-istudju jagħmel il-kontemplazzjoni tagħna iktar rikka. Il-frott tal-kontemplazzjoni mbagħad huwa l-predikazzjoni tagħna li permezz tal-predikazzjoni tagħna insalvaw l-erwieħ. Kif ukoll l-istudju jgħinna narfu kemm Alla huwa kbir. Is-Sinjor San Dominku kien jemmen u għallimna li hu jitkellem ma' Alla biex imbagħad ikun jista' jgħaddi lil Alla lill-oħrajn. Issa jiena bħala sor Dominikana, infermiera, naħdem mal-MMDNA u nilħaq kull tipi ta' nies minn trabi ta' twelid, diversi etajiet matul il-ħajja, sakemm anzjani wkoll. Aħna nieħdu ċans, okkażjoni li dak li jkun wara li nagħmlu xogħolna kemm jista' jkun mill-aħjar skont kif tallimna, ġifieri fil-dik hija skola medika, akademika. Dik ukoll hija il-bżonn tal-marid, għax il-bżonn għandu l-għajnuna mhux bħala medikatura biss, imma bħala angolu holistiku. Jiġifieri minn kull laqgħat li nistgħu ngħinuh nippruvaw ngħinuh. Ngħinu lilu, ngħinu lill-familjari wkoll. Parti mill-vokazzjoni Dominikana hija li tgħin lil minnu fil-bżonn. Il-kongregazzjoni tagħna parti mix-xogħol tagħha huwa
il-kura tat-tfal, tal-morda u fil-każ partikolari ta' din id-dar Santa Katarina għandna fidejna il-kura tal-anzjani. Aħna hawnhekk ġo din id-dar Santa Katarina mhux biss noffru ambjent akkoljenti imma nisrani b'enfasi fuq il-karizma ta' San Dominku li kellu ħafna l-qalbu il-kompassjoni. X'inhu huwa x-xogħol tagħna? X-xogħol tagħna parti medikatura wkoll hija ħaġa bħala dedikazzjoni li nġibu kompassjoni bħalma kien jgħidilna San Dominku missierna, kompassjoni lil marid, jiġifieri nifhmuh u nadruh. Kemm San Dominku, kemm Santa Katarina kienu msemmija ħafna għall-imħabba li kellhom għall-batut, għal minu fil-bżonn, u għal dawk li ma kellhom il-ħadd min jieħu ħsiebhom. Fuq kollox li jieħdu ħsieb il-bżonnijiet ta' saħħithom b'ħafna mħabba u b'dinjità ta' persuna umana sal-aħħar. Meta xi snin ilu kont ipprofessajt bħala laik Dominikan, kont għamilt għażla li ngħix il-karizma Dominikana matul ħajti. Matul ħajti ġifieri kemm f'dak li rigwarda x-xogħol tiegħi u anke fil-ħin liberu tiegħi. Jiena naħdem bħala għalliem u it-tagħlim illum jippreżenta diversi diffikultajiet. U żgħażagħ illum huma imxenqin biex jakkwistaw ċertu valuri li sfortunatament ma jsibuhomx kullum kien matul ħajjithom. Kull nisrani huwa obbligat huwa fid-dmir li jagħmel xogħlu mill-aħjar li jista'. Però mbagħad bħala lajk impenjat jiena nara li xogħli irrid nagħmlu biex inwassal messaġġ ukoll. Mhux dejjem direttament, anzi ħafna drabi b'mod indirett, però il-messaġġ nisrani jrid jasal. Ix-xogħol irid isir b'ċertu imħabba anke meta jkun hemm il-kuntrarju. Nafu li llum mhux faċli tagħmilha maż-żgħażagħ, ħafna drabi se jkun hemm drabi li dawn ma jifhmux li dak li tkun qed tgħidilhom ikun għall-ġid tagħhom, però wieħed ma jridx jaqta' qalbu. Jiena apparti li jiena lajka Dominikana, jiena ners fl-Isptar Mater Dei, naħdem ma' tfal, speċjalment tfal mar terminali, u jiena fix-xogħol tiegħi kemm nista' nipprova li nuri kompassjoni kemm mal-ġenituri ta' dawn it-tfal u speċjalment ma' tfal. Per eżempju affarijiet żgħar biex forsi nara tfal jifirħu ftit, meta noħdulhom id-demm it-tfal mhux bħal kbar ma joqgħodux ma jifhmux għal xiex dak l-ġieħ għal xiex dak it-tingis tal-labar, ma tistax tfehmhom. Allura kif noħdulhom id-demm bħala reward, bħala premju, jew nagħtu ftit stickers, jew kuluri u kif nara dik id-bissima fuq ix-xaftija jiena l-ġurnata tiegħi rbaħta. Bordi li anke jekk nara tifel wieħed jitbissem għalija nkun vera kuntenta. Tul dawn l-aħħar 40 sena jiena ħdimt fil-qasam ta' installazzjoni tal-elettriku li allura tidħol fil-industrija tal-kostruzzjoni. Industrija li hawn Malta timpjega eluf ta' nies. Ġejjin allura nistgħu ngħidu llum anke minn twemmin differenti u minn kulturi differenti, plas minn ambjenti differenti, issib kull xorta ta' problemi. U aħna jien bħala lajk Dominikan, lajk li għamilt il-professjoni, li għamilt il-weda, li nkun parti mill-missjoni tal-ordni, volġi parti mill-predikazzjoni, mill-karizma tal-ordni. Ma nistax neqpa indifferenti qudiem din is-sitwazzjoni. Waħda mill-soluzzjoni li sibtu huwa propju li nkun xhieda ta' twemmin tiegħi. Huwa impatt li jagħti ħafna fuq dawk ta' madwarek u dawk li niltaqa' magħhom. Tkun lest anki tkun ippreparat biex tiffaċċja dawn is-sitwazzjonijiet. Jiena dejjem niftakar f'dawk dik il-kliem sabiħ li qal San Pawl fit-tieni ittra lil Timotju. ċanfar, wissi, waqtu u anki barra minn waqtu. Dan propju kien l-istess kliem li probabbli San Dominku ara min jaf kemm il-darba għax huwa kien iġol l-ittri ta' San Pawl miegħu.
Dominikani waħda mill-iktar affarijiet importanti hija t-tixrid tal-kelma. Dik wara tal-Papa Ġwanni Pawli 23 li kien qal lit-tfal l-iktar li jisimgħu mhux l-għalliema, li jisimgħu huma x-xhieda. U jekk stess kellhom jisimgħu l-għalliema jisimgħuhom għax huma xhieda. U naħseb bħala skola Dominikana nippruvaw illi l-kelma tagħna nippruvaw wasluha l-ewwel qabel kollox permezz tax-xhieda tagħna. Bħala kulleġġ ukoll anke bħala parti mill-kariżma tagħna Dominikana, bħala kulleġġ ngħixu fil-periferija. Bażla il-kulleġġ dejjem kien miftuħ għat-tfal kollha, indipendentement jekk humiex ta' kulur differenti, jekk humiex ta' karnaġġjon differenti, jekk humiex ta' twemmin differenti. F'da sens il-kulleġġ jixtieq ikun evanġeliku wara jaf il-fatt qed taraw dak li għażilna bħala l-motto tal-kulleġġ għal dawn l-aħħar sentej, Respect, I Care. Fil-fatt I Care hija meħuda minn ix-xogħol li kien jagħmel Don Lorenzo Milani ma' tfal Taljani f'Barbjana fis-sittinijiet fejn kien ħadd tfal il-ħaddieħor kien oġbu l-jarmi u ħadem magħhom propju biex idaħħal dan l-element kritiku fl-edukazzjoni. Anka dan inħossu li huwa parti mill-kariżma Dominikana sens ta' studju u b'sens ta' studju jfisser illi irridu nkunu komunità illi insaqsu. Komunità li dejjem nixtarru biex inkunu aħjar. Ukoll waħda mill-aspetti Dominikani illi nimxu ħafna fuq hija l-aspett komunitarju. Nagħmlu minn kollox biex bħala komunità ta' studenti u anka ta' għalliema li kollha flimkien nissejħu persuni li qegħdin nitalmu, learners, nikbru fl-arfin ta' xulxin, dejjem fi spiritu tal-komunità, fi spiritu ta' mħabba u fi spiritu ta' rispett. L-ideal tal-Moviment Kerigma fih dan il-Provinċja Dominikana huwa xandir tal-bxara tajba. Sa mit-twaqqif tiegħu il-moviment bena il-pedament tiegħu fuq it-talb u l-formazzjoni. Għalhekk kull xahar niltaqgħu ġewwa l-Knisja ta' San Dominku għal quddiesa u adorazzjoni. L-għodda tal-moviment huma 3 xrijaj li niltaqgħu kull nhar ta' ġimgħa. Dawn huma Kerigma Adulti, Teens for Jesus u Kids for Jesus. Kull ferra tadatta il-laqgħa tagħha skont l-età. Dawn il-laqgħat ikunu bbażati fuq il-Vanġelu tal-ħadd ta' wara u kif dan aħna nistgħu napplikawh għal ħajjitna. Tul is-sena norganizzaw 2 irtivi, wieħed ta' ġurnata fl-Avvent u l-ieħor ta' 3 ijiem fir-Randan. Hemm ukoll il-grupp tan-Nattività. Dawn matul is-sena jorganizzaw kors għal bini tal-presepju. Fl-aħħar sigħat tal-31 ta' Diċembru niltaqgħu għaċ-ċelebrazzjoni Adoramus Dominum, fejn fija aħna ikonna quddiesa u adorazzjoni. Nirringrazzjaw il-Alla tas-sena li tkun għaddiet u nitolbuh il-barka tas-sena l-ġdida. Dan kollu aħna qed inħadnu l-Kariżma Dominikana, nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u nkunu ta' impenn Kristjan fis-soċjetà. Jiena direttur tal-kappellan tax-xirka tal-isem Imqaddes Talla u interessanti kif anke l-Ordni Dominikan ħa din l-apostolat fideh. Għax huwa apostolat importanti għalina, speċjalment fejn hemm l-isem Imqaddes Talla li xerret u jkun hemm qima u rispett lejn dan l-isem kbir li dejjem kien anke marbut anke ma' San Dominku stess u anke għandna l-Beatu Enrico Susone wkoll li saħansitra ġifieri naqqax l-isem ta' Ġesu wkoll fuq sidru stess. Dawn huma kollha affarijiet li l-qaddisin stess kellhom rabta, qaddisin Dominikani kellhom rabta ma' din id-devozzjoni lejn l-isem Imqaddes ta' Alla. Nagħtu iżjed għarfien fejn in-nies jistgħu jarfu dejjem iżjed lil Alla fil-ħajja tagħhom.
u pjuttost ma tkunx daqshekk mill-lan negattiv imma iktar pożittiv fejn inti tħeġġeġ u tnissel permezz tal-predikazzjoni, permezz tal-xandir li nistgħu nagħmlu il-medja biex il-mezz kif twassal il-kelma ta' Alla fejn tikber iktar l-imħabba u r-rispett lejn Alla li anka l-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum għax huwa importanti, għax imbagħad bekk imbagħad meta aħna nitilfu dak is-sens ta' preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna, għalhekk imbagħad noħorġu b'espressjonijiet ta' da għax ma nkunux qegħdin ngħixu fil-preżenza ta' Alla. Jiġifieri x-xirka taħdem l-iktar fuq hekk, fuq xi ħaġa iktar pożittiva milli negattiva, jsiru rtiri matul is-sena darbtej fis-sena, jsir il-kungress ukoll sew Malta u sew Għawdex fejn aħna nippromovu dejjem dak li Alla irid iwasslinna li aħna ngħixu fl-imħabba tiegħu u l-kelma tiegħu li saret bniedem tinkarna ruħha fil-qalb tagħna. Illum bħal ħafna ordnijiet oħra, l-ordni tagħna wkoll għaddej minn fażi fejn għandu nuqqas ta' vokazzjonijiet. Però da ma jaqtannix qalbna, anzi huwa mument li fih aħna għandna nerġgħu nippruvaw narfu dejjem aħjar il-vokazzjoni tagħna biex inkunu nistgħu nagħtu xhieda tagħha liż-żgħażagħ ħalli jersqu aktar qrib lejn dana l-ordni hekk sabiħ hekk kbir mwaqqaf minn San Dominku. Aħna fil-waqt li nixtiequ li l-ħidma tagħna tinfirex aktar, nixtiequ wkoll li l-familja Dominikana tikber aktar.